x'għandhom x'jaqsmu. Pembroke, dar il-Mediterran għal-konferenzi, Gabriele Henin, u l-Halloween. komplikata imma ħanajdulkom fit-triq tagħna tal-lum. Ninsabu f'dar il-Mediterran għal-konferenzi fejn isiru ħafna spettakli u attivitajiet kulturali. Dan il-bini beda jimbena fl-1572 mill-kavallieri u kien propju sptar għal-kavallieri, is-Sakra Infermerija. ċandu xjaqsam mal-Halloween? Dak iż-żmien dal-isptar kien meqjus Sander bħala state of the art. Bħal Mater Dei, dan biex imbena? U meta kien ikun hemm xi emerġenza kien jiflaħ sa 914 il-pazjent. Matli xejn. Żomm, imma f'dak iż-żmien fl-1676 il-Gran Mastru Cottonier waqqaf hawnhekk stess l-iskola tal-anatomija u l-kirurġija. U mbagħad ftit wara twilet fil-Belt Valletta propju Gabriele Henin. Bravo. Nistajdlek iktar jek trid. Dinna ħalli kun nistajdlek iktar. Da Gabriele Henin kien tifel li prometti ħafna f'dik li anatomija. Mbagħad fl-1721 il-Gran Mastru kien batu Firenze biex ikompli jistudja ta' wajjeb ġewwa l-Università ta' Santa Maria Nuova Firenze. Gabriele Henin jiena l-istudjajt kien espert fil-kirurġija tal-għajnej. Kien ukoll jagħmel dak it-tip ta' operazzjonijiet fil-kranju, hekk ikun hemm xi daqqiet. Imma mbagħad il-vizzju li forsi ħajaqgħad kollox f'daqqa kien li dak kien jagħmel l-autopsji u anke kien introduċa xi klassijiet fejn jagħmelhom fil-pubbliku ukoll. Xo? Tipo U kif nkunu mejtin, mhux hekk? ħafna drabi iva. Ma bizaħi, għamil li ħaġa l-isma. U propju bdil-biża ħandaħlu l-lejl tal-Halloween. U qegħdin fit-triq Gabriele Henin f'Pembroke fil-lejl tal-Halloween. Għax illum il-Halloween. U ħamur raw daqxej l-atmosfera li jaw f'din it-triq. Ferra ma xniġin. Ejja morru. U hawnhekk fit-toroq ħafna nies jiġu biex jagħmlu trick or treat. Jew inkella żidni la biċċana. Trick or treat jekk trid. Jew kellha tgħin li treat. Insomma tieni li treat. Insomma skop min ikun naraw. Anka l-kelb li biss. Anka l-kelb li biss. Intom minn din it-triq. Tiġu minn barra. Dawra. You set up every year Every year. and this is the Every year we have the same. and you love it. Love it. We love Halloween. ħanara uruna x'għandkom. Baqalkom naħseb fejn tmorru, Inti l-bista ġewdi mek? Li best tal-bizza proset. Għandek xaġa li. Il-moba jek. Santiulek. Mela, signori, dan l-bista ġewdi mek. Kostum tal-biża, Ġo, ġejem tiġi. Mux għalijana. Lollipop, inti għaw minn di triq? Għax dil-ġimma provja din nitkellmu dwar triq ta'kom. Inti taf min kienu? Daw li. Gabriele Henin. Ħanin, Min kien? Mela da ħanedja, ħan werċet bija. Mela da kien jagħmel l-autopsi bin-nies, jiftaħhom. Qudiem in-nies il-mata Għaw nis jgħod jgħaddu kontra l-Halloween, x'taħseb? Le, jiddi festa ta' tfal tal-Halloween, daqsek. Isma, Imma di festa tal-Halloween. sorry sorry, inti ħana ra naqra kemm għandek int. Ħana naqra taf x'għandha di, orihom naqra. Kemm ilek għaddejja, mit-tlieta ta' wolof sinar? Le minn 5:30. Naħseb jimmela qed toħdilhom ħafna,
Da. Nafal fejdu l jum il-mejtin l-għada tal-Halloween. Għala. 10 jiem mejjet. U l-ġemma d-dihla tittara. Ma fejsin ġimantira. Triq l-alar tal-1979. Xal ormi. Għal-ġemma d-dihla. Fi triq tagħna.